Lodwa tajba nsellmilkom nsellem lit-telespettaturi ta' One u lis-semmija ta' One Radio. Bonġu wkoll il-min inaqat magħna fuq il-mezzi soċjali. Illum għandna programm differenza, programm ta' diskussjoni, għandna magħna diversi mistiedna fejn magħhom se niddiskutu diversi temi kurrenti illi qegħdin fuq fom il-poplu Malti Wawċi b'mod partikolari anki f'dawn l-aħħar jiem. Ħanaddim mill-ewwel allura biex nilqa' miegħi lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Bonġu, Prim Ministru. Bonġu, Trisha. Qabel nibdew id-diskussjoni. Unsellem il-kull naturalment il-kull min qed isegwina. Xtaqt nistaqsik mill-ewwel fuq il-Eurovision, m'għandix dubju li segwejtu, rajna anka iċkejkna Georgia May tisfen ma' Destiny l-bieraħ, x'derlek? Prestazzjoni eċċellenti minn Destiny, talent inkredibbli u perswas li se nisimgħu ħafna iżjed affarijiet sbieħ dwarha fil-futur. Nawgurala u verament għamlitna kburin. Nilqa' miegħi lil erba' persuni li ġejjin minn oqsma differenti fis-soċjetà Maltija. Għandna lil Matthew Patch li huwa s-segretarju tal-Assoċjazzjoni għall-Istabbilimenti tal-Catering, lill-ekonomista Jessica Camilleri, lill-antropologa Rachel Xikluna u anki lil Rian Demikoli li hija studenta li fil-jiem li ġejjin fl-4 ta' Ġunju għattilna ċekk. Ħatibda tagħmel l-eżamijiet ta' A-Levels. Prim Ministru, nistgħu ngħidu li din il-ġimgħa kienet ġimgħa dominata mill-aspett ekonomiku. Rajna skema li spikkat 50 miljun euro oħra vouchers għal kull min għandu aktar minn 16 sena f'pajjiżna. Għaliex sena wara l-ħġri rajna sena l-oħrajna pakketti finanzjarji kbar ġew rikonoxxuti minn aġenzija ta' kreditu internazzjonali b'baġit ieħor bla taxxi f'pandemija anzi introduċa miżuri ġodda. Għaliex inħass li l-Gvern xorta għandu jibqa' jagħti l-għajnuna ġifieri n-nies jistaqsu ma' il-pajjiż kemm jiflaħ. Ekku, semmejt l-4 ta' Ġunju. Fl-4 ta' Ġunju se nkunu għalaqna sena minn dun idejna l-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li kien ifisser injezzjoni fl-ekonomija tagħna ta' 900 miljun. F'Marzu tal-2020, 15-il xahar ilu qed nitkellmu kważi, laqtitna l-pandemija u hemmhekk fil-waqt li daħħalna l-miżuri restrittivi imxejna mill-ewwel billi nagħtu support lil dawk is-setturi kollha li kienu milquta b'mod negattiv. Bdejna bil-posponiment tat-taxxi bit-tax deferrals. U mbagħad imxejna lejn it-tieni pakkett ta' inċentivi finanzjarji fejn daħħalna il-wage supplement li kienet miżura kruċjali. Jgħidu ilek kull settur, kull niċċa ekonomika f'pajjiżna tgħidlek illi il-wage supplement kienet il-miżura primarja li bis-saħħa tagħha il-qatt mhux talli ma refax rasu kif kien imbassar, talli irnexxinna nżommuh at pre-pandemic levels. Imma mill-niżjed minn hekk, imbagħad meta mxejna għal Ġunju, fost oħrajn nidejna l-iskema tal-vouchers fejn dakinhar investejna 45 miljun euro, darba 50 miljun euro u xrajna x'kien l-effett tagħha dik il-miżura. U l-ħsieb warajha għax kull ma tagħmel tittamlu bi pjan u bi strateġija. Il-pjan kien li ridna miżura illi tinċentiva l-konsum. Antiċipajna li se taħdem b'dak il-mod u hekk ġara. Għaliex għal kull euro li investejna f'dik l-iskema, fl-ewwel skema ta' vouchers, kien hemm euro ieħor li ġie minn fuq, jiġifieri investejna 45 miljun u l-konsum li ġie ġenerat kien ta' 90 miljun euro. Dik hija r-realtà skema li laqtet u Matthew se jista' jitkellem dwarha wkoll lis-setturi kollha mhux biss f'Għawdex, mhux biss fin-nofsinhar ta' Malta, iżda lil Malta u Għawdex kollu b'mod pożittiv. Inħarsu lejn Għawdex għax f'Għawdex kien hemm effett li nħass ħafna. Hemmhekk kellna sitwazzjoni fejn jekk tikkumpara l-2020 mal-2019 il-Maltin li marru f'lukandi Għawċin kienu iżjed fis-sena 2020 u dak juri kemm kienet miżura ta' suċċess u hekk qegħdin nerġgħu nantiċipaw illi jiġri din id-darba. Investejna 50 miljun li hija tajjeb illi ngħidu hija somma kbira. Imma din naraw ukoll li dak il-50 miljun li investejna fl-ekonomija tagħna se jkunu reċiprokati b'daqstant ieħor konsum. Jiġifieri qed naraw li l-konsum kollu li jiġi li se jidħol minn din l-iskema fl-industriji differenti li se jintlaqtu se jkun ta' madwar 100 miljun euro. U kif se tkun qed taħdem darba qed nitkellmu 60 euro kull persuna ħad tkun qed tirċievi 100 euro voucher, jiena kont wieħed minn tal-ewwel li għamilt id-downloading, sistema ġdida ta' mod kif wieħed jista' jaċċessa, effiċjenti ħafna, ma mbagħad minn ma jagħmilx id-downloading b'mod elettroniku se jkun qed jirċievi l-voucher bil-mod normali, 60 euro l-hotel industry, restaurant, eċetera, il-40 euros l-oħra li se jkunu s-servizzi bħal beauty, retail u servizzi relatati. Imma dan huwa l-mod kif taħdem.
F'Marzu tal-2020 konna nafu li se tkun maratona u mhux sprint. U għalhekk kellna il-privileġġ li tlaqna b'war chest mimli, privileġġ mhux b'kombinazzjoni għaliex konna bil-għaqal fis-snin ta' qabel u ħsibna l-ġurnata fejn setet tinqala xi ħaġa, ħadd ma kien jobżorx setet tkun dik xi ħaġa, ma ħsibna u ġemmajna u meta tlaqna f'Marzu li għadda sibna war chest mimli m'għadna rridu nkunu waqlin. Ma rridux inħarsu lejha din bħala sprint nonfuqu dak kollu l-għandna fi ftit ġimgħat u mbagħad meta jiġi l-mument ta' support kruċjali bħalma huwa issa kruċjali, issa dan huwa mument kruċjali li nagħtu s-support nerġgħu u ma nsibux għal xiex nistgħu nduru, irnexxielna u qed inħares il-qudiem illi nibqgħu b'dan il-mod u mbagħad il-prinċipju ewlieni wara dan kollu li ma nħallux in-nies waħedhom. Dak jibqa' il-prinċipju fundamentali li meta tiġi biex tiddeċiedi tnedix jew le skema bħal din li jigwidak. Se nħallu nies waħedhom, se ntuhom bozza energy saving lin-nies jew se ntuhom support ta' vera. U dana ħaddieħor dan is-support li qed nagħtu dawn l-injezzjonijiet fl-ekonomija issa jaħlu dberbi. Jiena ngħid li min jitkellem b'dan il-mod verament jorik li m'għandux sens ta' tmexxija meta inti tagħmel support l-ekonomija tal-pajjiż u meta tkun man-nies u tappoġġja lin-nies u tgħidlu dberbi ta' flus dan. Verament ma jkunx wasal fejn tista' tasal. Iżjed dan huwa inċentivi li huma importanti ħafna u dan huwa l-mod li rridu nibqgħu naħdmu li ma nħallu lil ħadd waħdu. Matthew, semmejna biex inkomplu nitkellem fuq din l-iskema 5 miljun euro vouchers bħala assoċjazzjoni diġà għandkom idea x'qed tistennew nimmaġina għaliex diġà kien hemm skema simili s-sena li għaddiet. Kif qed tħarsu lejha kemm tażbu li hija kruċjali biex is-settur l-industrija terġa' tirkupra? Ħanibda billi l-ewwel qed nirringrazzja l-Prim Ministru li bħala assoċjazzjoni u s-settur tagħna dejjem tagħna widen, ġifieri kull meta kellna problema u ta' kelli dejjem ngħatajna widen, ġifieri minn hawn nirringrazzjah. Rigward il-vouchers, is-sena l-oħra minna bħala assoċjazzjoni sondaġġ wara l-ieħor, prattikament kull xahar. Is-sena l-oħra kellna fenomenu li kif inftaħna fit-22 ta' Mejju in-nies ma ġewx, prattikament istajt iftaħna u ma kienx hemm reazzjoni. Kif ħarġu l-vouchers pressappoco Ġunju kien hemm injezzjoni ta' 45 miljun fil-cash flow tal-poplu Malti, ovvjament dak li jkun inċentivajni biex jiġu l-istabilimenti tagħna u setturi oħrajn. Uħud mill-istabilimenti li llum għadhom joperaw u b'ringrazzjament tas-sajf li ieħor li kien hemm din l-injezzjoni tal-vouchers. Issa kif semmejt, għandna kemm semmejt, is-sena l-oħra kien hemm xettiċiżmu li n-nies ma kinux komdi jmur l-istabilimenti tagħna. Onestament kif il-Prim Ministru semma xi ftit ġimgħat ilu li kien raġun niftħu fl-10 ta' Mejju alla volja sal-5, aħna ħadnija bħala assoċjazzjoni pożittiva ħafna, aħna konna nafu n-nies kemm huma prattikament iddisprati biex jiġu lura għan-normalità. Waħda mill-esperjenzi tan-normalità hija li mmorru fir-restaurants, fil-casual diners, biex dak. Allura l-lezzjoni ta' 50 miljun tal-vouchers dis-sena nemmen ħajkollna impatt iktar pożittiv milli fil-fatt kellha s-sena l-oħra. Id-differenza ta' li sena għax 45 miljun u 50, id-differenza li dis-sena n-nies ħajkunu komdi iktar jiġu li dak mhux ikun hemm dak il-gap ta' 5 ġimgħat, 6 ġimgħat sakemm il-restaurants u dak ħajtilfu il-sales revenue tagħhom sakemm jiġu lura mill-sondaġġ li għamilna ħriġna sqarrija l-bieraħ derċar li alla volja ftaħna sal-5 ir-reazzjoni ta' nies kienet pożittiva immens. Rajna li ċertu nies anka saħansittu qed jieħdu l-lif biex imorru restaurants biex jgħidu isma' ejja lura mmorru normalità għax għandna bżonn noħorġu. Jien naħseb inwaqqaħħa ħafna fuq l-element ta' COVID fatigue, ilna 14-il xahar, 15-il xahar għaddejjin da u iktar ma jiġu lura normalità in-nies, jiġifieri l-injezzjoni tal-50 miljun vouchers naħseb huwa żmien opportun biex ħanistimulaw l-ekonomija għas-sajf u għax-xhur li ġej b'aspett pożittiv naħseb iktar milli kien is-sajf li ieħor fil-fatt. Semmejt l-istqarrija qed ukoll li kien hemm aktar minn nofs is-sidien li qalu u kien hemm oħrajn li qalu marru saħansitra 3 darbit aħjar mis-sena l-oħra, ġifieri dik turi anki kulħadd kien aċċan qisu biex joħroġ ikoll fir-restaurant. Onestament meta konna bħala assoċjazzjoni aħna ħriġna pożittivi għar-reazzjoni tal-li ħaninfetħu sal-5 fl-10 ta' Mejju. Uħud mill-membri tagħna ma kinux kuntenti, però min kien aggressiv u proattiv u min kien pereżempju evening diner u fetaħ għal-lunch, naħseb illum kuntent bir-reazzjoni ta' dan l-ewwel 15. Illum ċempilli ħabib kbir tiegħi u qal li xi problema għandi, Matthew, ma nħan iġġennen għandi restaurant minn daqs bajda u m'għandi staff biex naħdem, għatlu kemm problema sabiħ għalih 15-il xahar ma nismaħħa problema bħal dik. Jiġifieri alla volja miftuħin sal-5, għadha kallerit ħaniftuħ sa nofs il-lejl, jiġifieri qed naraw sens ta' ottimizmu kbir fix-xhur li ġejjin u fil-bqija tas-sena. Wara din l-epoka tal-pandemija dejna minnha ġifieri l-injezzjoni tal-vouchers ħadd
tkun stimolu tajjeb ħafna għan-nies biex jiġġeneraw is-sejs fis-settur tagħna. Dan is-sentiment qasmu wkoll magħna sit ta' ristorant li tkellimna miegħu u qalilna x'ħaseb mill-ftuħ gradwali ta' ristoranti naraw. Xogħol kien hawn, konna tajjeb ħafna, ma pretendejniex li ħanibdew daqshekk tajjeb, però n-nies irrispondew tajjeb u aħna sodisfatti. Bħala vouchers jgħinuna ħafna, speċjalment anke tikkoraġixxi nies li jiġu ġodda li forsi qatt ma jkunu pprovaw u bis-saħħa tal-vouchers jiġu jippruvaw xi ħaġa hawnhekk ukoll. Ħadna l-vaksin, allura dak li jkun iktar jista' jħossu komdu li jiġi hawnhekk ma xanka aħna għamilna il-parti tagħna bħal kulħadd. Guys, erġajna bdejna, erġajna qbadna r-ritmu, qegħdin għan-normalità, ejja nkomplu sejrin hekk, and we look forward, all right? Keep it up, guys. Ma pretendejniex li nibdew daqshekk tajjeb għalilna. Matthew hemmhekk smajna reazzjoni ta' sit ta' ristorant issa flok is-sidin. Kif kien il-feedback tan-nies ukoll? Naħseb in-nies kienu proattivi ħafna mal-guidelines li qed nimxu magħhom. Jiġifieri waħda mill-affarijiet li semmit darba u tnejn anke mill-Ministru tas-Saħħa kienet li ir-ristoranti imxew ħafna mal-guidelines, jiġifieri kienu dixxiplinati ħafna bħala settur. Bażikament jiġifieri in-nies fehmu ovvjament li Qed jikkoperaw mal-miżuri. qed jikkoperaw ħafna, ovvjament isib dal-one-offs li tikkonvinċihom, tispjegalhom is-sitwazzjoni, però ovvjament dan huwa żmien li kulħadd irid jaħdem jitfit, jikkooperaw flimkien u naħseb li s-sinerġija bejn il-klient u r-restaurant owner, l-establishment owner qiegħda hemm. U naħseb hija dik is-sinerġija pożittiva li qed toħloq dal-ambjent pożittiv għax kif semma dak is-sinjur fil-video clip, jiġifieri din hija reazzjoni li l-ewwel tnejn kif taħna tent mej jiena bdejt inċempel ħafna ħbieb tiegħi f'ħafna reġjuni differenti. Nominalment l-iktar district belt li kien hemm reazzjoni pożittiva kienet il-Belt Valletta li nemmen li bħala catering establishments kienet l-iktar belt li ntlaqtet negattivament. Allura kif bdejt inċemplu bdejdu li Alla jbierek għandna xogħol qas nistgħu nkellmuk, proset, very positive. Dak l-ewwel Monday. Ovvjament kif semmejt qabel għadha ħaniftħu back to normal, ħajkun hemm l-injezzjoni tal-vouchers, naħseb ħatina injection tajba biex jekk Alla jrid nibdew nirpiljaw minn dal-sitwazzjoni negattiva ħabba l-pandemija. Matthew, grazzi ħafna tal-intervent tiegħi, se naqleb issa tiegħek, skużani, se naqleb ftit is-suġġett u nitkellem dwar il-manifattura. Meta tisma' l-manifattura forsi ħafna jgħidu din hija xi industrija tal-immodi u ma tihomx dwar sa ċertu punt għaliex rajna ħafna nies jitnaqsu f'din l-industrija, però inti tkellimt b'mod ċar illi għandek viżjoni għal din l-industrija tixtieq illi tiġġenera iktar ġid mill-ekonomija tagħna. X'inhi eżattament il-viżjoni tiegħek għal dan is-settur? Viżjoni imnebħa fuq żewġ prinċipji oħrajn. Wieħed minnhom semmih Matthew. Ma fil-verità prinċipji li jimxu għal kull settur, l-ottimizmu u l-fiduċja. U li nemmnu fin-nies. Ħadd ieħor is-settur tal-manifattura trattaħ bħala wieħed tat-tieni kategorija. U x'rajna? Rajna illi n-nuqqas ta' fiduċja f'dak is-settur mill-2004 il-qudiem, jiġifieri mid-data ta' dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Kien settur li beda jmut ftit. Rajna l-employment f'dak is-settur tant kruċjali għal pajjiżna li beda ftit nieżel. Sal-2013 trend konsistenti ta' tnaqqis ta' employment f'dan is-settur. Xrajna fil-kriżi ekonomika tal-2008, kriżi mfakkara xar darbiet iċkemm minn dik tal-lum. Illi kellna ir-redundancies, jiġifieri il-postijiet tax-xogħol li ntilfu f'dan is-settur li kienu ta' 8%, meta l-medja fl-Ewropa kienet ta' 6%. Jiġifieri f'pajjiżna kellna iktar redundancies, telf ta' postijiet tax-xogħol waqt il-kriżi ekonomika tal-2008, iktar mill-medja Ewropea. Dawn huma realtajiet. Fl-2013 dik it-trend inbidlet u għall-ewwel darba rnexxielna niġġeneraw impjiegi ġodda f'dan is-settur tant importanti, 2000 impjieg ġdid li huma ċifra sostanzjali ma iktar sinifikattiva li dawwarna dik it-trend negattiva.
Imma x'kellna fiduċja fis-settur u dik il-fiduċja rajna kemm hija importanti li temmen fih, li titkompli tkabru, li titiżżid impjiegi ta' kwalità fih. Fil-pandemija, wieħed mill-ikbar uġijat ta' ras li kellna f'Marzu tal-2020 kienet dan is-settur. Kulħadd antiċipa id-tbassir kollu antiċipa illi dan kien wieħed mill-iktar setturi li se jaħdu d-daqqa. Iżda kellna dik il-konvinzjoni li ma rridniex li dak id-tbassir isir realtà. U x'ġara kontrarjament tal-kriżi tal-2008. Fejn madwar l-Ewropa kellna 3/4 ta' miljun, ġifieri 750,000 jobs illi ntilfu f'dan is-settur, pajjiżna rreġistra żieda marġinali, vera, imma żieda kontra trend kollha fl-Ewropa. Żieda f'dan is-settur ta' impjiegi u dik xi ħaġa li verament timlik bil-kuraġġ. U dik hija l-istess viżjoni li rridu nibqgħu nħarsu għaliha il qudiem. Dil-ġimgħa kellna opportunità sabiħa żorna l-fabrika Trelleborg u hemmhekk xrajna waqt pandemija illi bżieda mal-15 miljun euro ta' investiment li dil-kumpanija li ssalqet is-60 sena f'Malta għamlet f'dawn l-aħħar 5 snin. Ħabbret espansjoni oħra, xi ħaġa li verament imlik b'kuraġġ. U x'qalulna x'ismajna minn għandu għax fl-aħħar mill-aħħar mhux ngħidu aħna ma xejdilna s-settur. Qalulna din hija nfakru brand ditta li għandha diversi fabbriki madwar l-Ewropa, madwar id-dinja. U qalulna li s-sapport li tajna f'Malta kien fuq net meta kkumparat ma' kull pajjiż ieħor. Semmewlna fost oħrajn il-weight supplement. Semmewlna is-sapport dirett li jingħata mill-Malta Enterprise, li jingħata minn Indis Malta, li jingħata mill-entitajiet kollha tal-gvern lil dan is-settur. U hekk iridu naħdmu, aħna dakinhar użajt il-kelma li l-entitajiet tal-gvern iridu jkunu on speed dial, jiġifieri f'kuntatt kontinwu u effiċjenti l-ħin kollu ma' kull min jinvesti f'pajjiżna. U dan huwa il-mod ta' kif taħdem li l-setturi diversi fil-pajjiż tinċentivhom. Xrajt fit-Trelleborg, x'esperjenzajna meta morna hemmhekk. Mudell ta' employment li verament huwa dak li nixtieq nara. L-għonet hija kumpanija li barra li naturalment tagħmel il-profitti tagħha għandha skop soċjali warajha. Dik xi ħaġa li verament laqtitni li l-profitti li tiġġenera għandek parti minnhom jew il-profitti kollha li jmorru għal skop soċjali. Dak huwa il-mudell kif hija strutturata b'mod partikolari. Però nemmen li across the board dejjem għandu jkun hemm skop soċjali parti jew oħra fl-operat ta' kull kumpanija. Imma mbagħad li ammirajt ir-relazzjoni bejn l-employer, bejn min iħaddem u bejn min jaħdem u l-impjegati. U tisma' minn fuq il-lan tax-xogħol il-ħaddiema minnu 50 sena jaħdem hemm minn 30 sena, 35 sena u kollha jitkellmu kemm il-ħaddiema kif ukoll min iħaddem dwar is-sens ta' rispett reċiproku. U dak huwa li jagħtik is-sodisfazzjoni, il-kundizzjonijiet tax-xogħol tajba, il-mod kif qed iħarsu għall-futur. U tara dis-sinerġija mbagħad bejn il-viżjoni li għandu l-gvern u bejn il-viżjoni li għandu s-settur. X'inhi hija l-ambizzjoni tagħna? Tgħidli sodisfatt illi mill-2013 sal-lum mhux biss libna trend negattiva imma żidna 2000 impjieg ġdid, nilek sodisfatt imma mhux biżżejjed. L-ambizzjoni tagħna issa hija li fil-5 snin li ġejjin irridu mmorru lura għal dak iċ-ċifri li kellna f'dan is-settur fl-2004 li kienu ċifri tajbin dakinhar u mbagħad f'daqqa waħda bdew niżlu l-isfel. Mela l-ambizzjoni tagħna tkun illi fil-5 snin li ġejjin irridu nilħqu nerġgħu dawk iċ-ċifri ta' employment li kellna fl-2004. Naturalment kundizzjonijiet tax-xogħol aħjar. Mhix target li hija waħda faċli għax titfisser illi rata ta' employment f'dan is-settur irridu nirdupjawha minn dak li kienet fl-2013 sal-lum. Imma naslu għaliha. U naslu għalija għaliex għalkemm vera aħna nissettjaw targets li huma ambizzjużi, iż-żmien qed jagħti l-parir li kapaċi naslu għalihom. U fl-aħħar mill-aħħar dik hija li inti tkun ambizzjuż u ma tiġ tissettja targets illi ikunu faċli wisq li jintlaħqu, tittamel targets ambizzjużi u rejna anke waqt il-pandemija. Kien hemm min kważi prova jirredikolana għax tkellimna dwar targets li huma ambizzjużi fid-diversi modi kif ħdimna, imma iż-żmien qiegħed jagħtina l-parir u l-mod kif qed inħarsu lejn dan is-settur tal-ekonomija tagħna tant importanti. Tant importanti, il-manifattura turi kemm hija importanti, u rrid waqt il-pandemija kemm hija importanti. U għalli nagħmlu targets ambizzjużi naħdmu u nilħqu.
Kifet kmini ma għanna u koll l-ekonomista Jessica Camilleri. Jessica, il-Prim Ministru da kem semma din il-vizjoni ambizjuża fis-settur, semmejna il-voucher, semmejna il-pjan ta' reġenerazzjoni ekonomika sena ilu, 900 miljun euro. Kem taħseb illi din lajnuna u l-fiduċja anki li semma l-Prim Ministru meta ltaqa' mal-ħaddiema, il-fiduċja li dan il-gvern jagħti lil-ħaddiema kienet kruċjali biex illum qegħdin fejn qegħdin. Semmilkom. Grazzi. Sewwa kif kont qed tgħid, Prim Ministru, il-manifatturi hija settur tradizzjonali, però tajjeb ukoll nuru kemm importanti, ġifieri dan għandu jimpjega bħala settur holistiku 13% mis-settur privat tal-impjieg. Ġifieri qegħdin ngħidu ammont sostanzjali ħafna, allura l-investiment fih ovvjament huwa importantissimu. Tajjeb ukoll insemmu li avolja huwa tradizzjonali għandu ħafna fih avvanz, speċjalment fejn għandna avvanzi teknoloġiċi fejn jidħol sostenibilità, ġifieri milli kont qed nara minn dan l-investiment li qed issemmi sur Prim Ministru. Min għalija kienu qegħdin jgħidu illi l-investiment ħajprova jnaqqas carbon emissions by 50%. Ġifieri dawn qegħdin mhux biss inti qed titfa' investiment fin-nies, inti qed titfa' investiment fis-sostenibilità, fid-diġitazzjoni wkoll li huma kruċjali għall-ekonomija tal-futur. Ġifieri anke bil-pandemija qegħdin naraw ħafna avvanzi f'trends mhux Malta biss imma anke barra minn Malta li qed ikunu iktar digitally oriented, environmentally friendly. Anzi fil-manifattura hija kważi s-settur perfett fejn inti tista' timplementa dawn it-transformazzjonijiet, fejn inti qed timplementa mekkaniżmi diġitali, mekkaniżmi li huma sostenibbli. Apparti minn hekk għax hawnhekk ukoll semmejna Matthew, semmejna l-vouchers u l-investiment u semmejna wkoll li meta aħna din ninvestu euro dan qed ireġġi ekonomija ġdida jew attività ekonomika ġdida ta' euro oħra. Tajb li aħna nispjegaw din xi tfisser. Ġifieri meta inti dan huwa multiplier effect. Fejn inti qed tgħid kull darba li qed isir investiment, pereżempju bħal vouchers, mela, in-nies ingħataw 100 euro voucher, dak il-100 euro voucher, investiment inizjali, reġa' ġie marant in-nies nefquh fir-restaurants u mbagħad dawk inti qed tużhom biex tħallas l-impjegati tiegħek li mbagħad qed jerġgħu jmorru d-dar u jerġgħu jreġġuh f'attività ekonomika oħra. Ġifieri meta hawnhekk qegħdin ngħidu li investiment qed jikkrea ekonomika attività ġdida dik li qegħdin ngħidu li inti sempliċement investejt ammont li mbagħad fl-aħħar mill-aħħar ireġġi ammont li hu ikbar minn dik l-injection inizjali. U għalhekk hija importanti ħafna li aħna nkomplu nistimulaw l-investiment. Il-pandemija effettivament affettwat li ngħidu effective demand, il-konsum li huwa attività bażika tal-ekonomija tagħna. Ġifieri aħna rispons tagħna u kif ikun ukoll ta' gvernijiet madwar id-dinja u li aħna nippruvaw nistimulaw kemm jista' jkun dak il-konsum. F'daw l-iskemi fil-grant semmejna wkoll il-wage supplement, tat-taxxi, ir-rati tar-renta, dawn huma kollha miżuri li inti tkun tista' terġa' tistimula dik id-domanda li kienet nieqsa ovvjament minħabba fis-sitwazzjoni fis-setturi madwar id-dinja kollha. Tajb ukoll insemmu li anke pereżempju l-Kummissjoni Ewropea tat bassriet verament tajbin għal Malta s-sena li ġejja. Ġifieri dan huwa sforz tal-investiment, sforz ta' wkoll is-settur privat li min-naħa tiegħu wkoll qed jieħu dik id-determinazzjoni, ġifieri vera din hi pandemija li affettwatna negattivament. Però qegħdin nagħmlu l-almu tagħna wkoll biex minnha noħorġu b'ekonomija naqra aktar b'saħħitha wkoll milli kieku stajna konna f'sitwazzjoni differenti. Ġifieri Kummissjoni Ewropea hemm ukoll aġenziji kbar magħrufa li ma jħarsu lejn wiċċ ħadd, ġifieri meta tqabbel anki ekonomiji kbar bħal Ġermanja, ġifieri xi jfisser dan għal Malta? Mela, le, dawn il-basrit huma kollha basrit verament pożittivi, jekk pereżempju naqbad fuq l-impjieg kif konna qed ngħidu hawnhekk qed ibassru li l-impjieg l-unemployment rate għandu jonqos ġifieri għas-sena li ġejja. Dawn huma kollha basrit pożittivi għaliex qegħdin jaraw l-avvanzi li qed isiru fil-pajjiżi. Ikunu ovvjament ikkalkulati minn nies esperti, dawn ma jkunux ikkalkulati minn nies li sempliċiment jitfgħu basra fl-arja, ġifieri dawn ikunu modelli ekonomiċi warahom. Importanti li però li jitkompla dak l-investiment, ħalli ovvjament inkomplu nistimulaw dak il-konsum ħalli fis-snin li ġejjin mhux nerġu biss għan-normalità, imma nkomplu ndawru rota ekonomika. Nerġa' ngħid din tiġi b'effett mhux biss mill-investiment tal-gvern, tiġi wkoll mill-inizjattiva tas-setturi privati fejn jekk naħdmu jitfid nistgħu nkomplu ndawru rota ekonomika. Bħalma komplet il-ħajja ekonomika, komplet ukoll il-ħajja soċjali, komplet ukoll l-attività sportiva. Se nsegwu dan il-filmat għaliex din il-ġimgħa morna nsegwu grupp ta' żgħażagħ li wara tant żmien jistennew kienu qegħdin jipprattikaw l-isport li tant iħobbu il-badminton. Minna ma nkunu għaw. X'differenza. Immissjajtu għawek. Kja training għawnek mill-li online? Differenza ħanaqbdu reket, ħanaqbdu shuttle, ġejn fil-kors.
okay? And prepare tournament. Prim Ministru, spiss issemmi s-soċjal u nafu kemm huwa għal-qalbek. Din il-ġimgħa ddiet il-riforma tal-kera mill-Parlament. Kemm taħseb li soluzzjoni ewlenija hija li ħadd ma jibqa' waħdu? Semmejt anke fejn konna qed nitkellmu fuq ir-ristoranti, kemm taħseb li f'dan is-settur ukoll dik hija soluzzjoni? Dak jibqa' l-prinċipju li inti ma tħallix in-nies waħedhom. Issa jekk hux qed titkellem fuq il-vouchers, jekk hux qed titkellem fuq il-weight supplement, jekk hux qed titkellem dwar inċentivi oħra. Il-prinċipju ewlieni dak li kellna nażlu dwaru f'Marzu tal-2020. Meta ġiet il-pandemija, l-għażla kienet jew nagħmlu bħal ta' qabilna. Immorru għall-awsterità u nħallu l-kulħadd tarrieħu. Min isalva jsalva u min ma jsalvax ma jsalvax. Jew li ninvestu bis-saħħa fin-nies. U dak l-istess prinċipju throughout qiegħed imexxina f'kull riforma li qegħdin nagħmlu f'dal pajjiż li ma nħallu lil ħadd waħdu. U li ninvestu dak kollu li għandu l-pajjiż fin-nies. Għax fl-aħħar mill-aħħar il-finanzi tal-pajjiż huma tan-nies u għalhekk huwa doveruż fuqna li ninvestu bis-saħħa fin-nies. U x'stajna minna meta niġu għas-settur tal-kirjiet ta' qabel il-95? Jew nagħmlu bħal ta' qabilna? Nixħtu l-problema taħt it-tapit? Jew naġixxu b'serjetà dwarha? Ta' qabilna x'għamlu? Kellhom problema li refet rasa fis-sena 21 sen ilu. Kienet ċara ta' sentenza l-qorti tagħna kienet u qalet teżisti dil-problema. U mbagħad sentenza wara l-oħra segwew dik il-problema. Ta' qabilna qalu l-ewwel ħamlu numru ta' snin m'għamlu xejn. U mbagħad qalu di qed tikber. Nagħmlu riforma, ħan indirizzawha. U flok għamlu riforma bis-serjetà x'jaħtu żjed il-problema taħt it-tapit. Daħqu bis-sidien u daħqu bl-inkwilini. Taw serħan il-moħħ fals. Sens ta' sigurtà falsa x'kunu jafu li dik ir-riforma li saret ma kienet riforma xejn għax inti sit ta' proprjetà li tiswa 300,000. Ma tgħidlux il-kirja ġusta hija ta' 185 euro fis-sena, hekk qalu ta' qabilna. U ma tgħidlux imbagħad tiżdied illum minn 185 euro 330 euro tant snin wara dik ir-riforma. Dak nidħqu bis-sidin konna din. U qed nidħqu daqstant ieħor bl-inkwilini li tajnihom sens ta' sigurtà fals. Li qalulhom serħu raskom, ħadd mista' jkeċċikom mid-dar. Mbagħad, meta kienet tiġi sentenza tal-bord tal-kera illi tixħethom il-barra lin-nies mid-dar tagħhom, in-nies bdew jindunaw li l-amministrazzjoni mmexxija mill-Partit Nazzjonalista ddaħqet bihom. U allura l-ewwel sens ta' prinċipju, l-ewwel prinċipju li mexxina l-qudiem barra dak illi ma nħallux lin-nies waħedhom kien li nkunu onesti man-nies. Li l-massidin nimxu b'sens tonesta u bl-istess mod mal-inkwilini u li ma nidħqu bħadd. Fimna li din hija munita li għandha żewġ naħat. U żewġ naħat kellhom raġun. Kellhom raġun is-sidien li għal tant snin ġew imċaħda mill-kumpens xieraq għall proprjetà tagħhom, imma mbagħad kellek in-naħa l-oħra tal-munita ta' inkwilini li kien jixirqilhom il-protezzjoni soċjali fil-kirjiet. Semm il-pensjonanti. Mela int pensjonant jista' jkun li tabbih pis ta' 800 euro kera fix-xahar ma tistax. Għax mill-pensjoni ma jiflaħx iħallas dik il-kera mela kellna inkwilini li huma meritevoli tal-protezzjoni li għandu jagħti l-Istat. U għalhekk rajna daż-żewġ naħat tal-munita, fimna wkoll illi il-housing soċjali, il-protezzjoni fil-housing ma jistax jerfaħħa waħdu is-sit privat. Fimna wkoll li hemm min għandu bżonn dik il-protezzjoni u allura rajna kif nabbinaw daż-żewġ aspetti. Xi jfisser dan? Ta' jfisser li min qabel kienet jirċievi kumpens tad-daħq għall-proprjetà tiegħu, is-sit, se jkun qed jirċievi kumpens li mhux neċessarjament se jkun dak li joffri s-suq miftuħ, imma li se jkun wieħed adegwat fiċ-ċirkostanzi. Se tfisser imma serħan il-moħħ għal tant eluf ta' pensjonanti. Se tfisser li l-gvern se jkun qiegħed jagħti lil ħafna u ħafna pensjonanti sa 10,000 euro fis-sena. Tittajjeb li nenfasizzawha. Jiġifieri qegħdin inkunu qed nagħtu b'mod dirett lil min se jkollu l-kira tiegħu li se titla' u ta' kulħadd se titla' ta' min għandu l-kirjiet ta' qabel il-95 huwa minn hawn lid-dinja li jebda proprjetà llum ma tagħtik 230 euro kumpens fis-sena. Ġifieri kull kera se titla' min se jitla' b'tant, proprjetajiet li għandhom valur iktar se naturalment il-kera se titla' żjed imma meta titkellem support mill-gvern lill-inkwilini u lis-sidien
ta' 10,000 euro fis-sena qed nitkellmu ċifra li hija waħda enormi ta' ġifieri qed nitkellmu aħna biżjed minn 800 euro fix-xahar ta' 800 euro fix-xahar mill-istat biex jagħti appoġġ lil min huwa fil-bżonn u lil sidi li għal tant snin ġew imċaħda mill-proprjetà tagħhom. Din hija riforma kbira. Kbira. U r-realtà tisma' dil-ġimgħa semmejt diġà kellna dil-viżit fil-fabrika f'Trelleborg u kien hemm persuna ħaddiema qalt li grazzi, qalt li għaliex il-gvern se jkun qed iħallsilna din iż-żieda li se jkollna fil-kera tagħna u se jkun qed jagħti serħan il-moħħ. L-istess lil min jaħdem għax mhux biss dil-riforma ma tipproteġix biss lil min huwa pensjonant, imma tipproteġi wkoll lil min jaħdem. Għaliex min jaħdem u se jkollu żieda fil-kera, se niżguraw li dik iż-żieda fil-kera ma tisboqx il-25% ta' dħul ta' dik il-persuna. U żieda fuq il-25% ta' dħul ta' dik il-persuna se nkunu qed inħallsu aħna wkoll bħala gvern. Dak huwa l-mod kif tagħmel il-ġustizzja soċjali man-nies. Għaliex jew temmen jew ma temmix fil-ġustizzja soċjali u aħna dan huwa wieħed mill-erba' prinċipji ewlenin illi issawru il-moviment. U dak il-moviment li għandu dal-prinċipju tal-ġustizzja soċjali fil-bażi tiegħu, meta jiġu biex jagħmel id-deċiżjonijiet, iħalli dak il-prinċipju jmexxih il-qudiem. U meta tħalli dak il-prinċipju li jnebħek u jmexxik il-qudiem, ma tisbalja għattax tibqa' viċin in-nies, tibqa' tifhem il-weġġat u r-realtajiet tan-nies, u mbagħad tadatta d-deċiżjonijiet skont dawk iċ-ċirkostanzi. Hija waħda biss minn diversi riformi, kulħadd jaf pereżempju riformi li saru minn Gvern Laburista fejn jidħol il-komunità LGBTIQ, ġifier din il-ġimgħa kellna statistika oħra pożittiva għal darba oħra tal-Ilga Europe, ġifieri x'inhi r-reazzjoni tiegħek meta tara statistika bħal dik li tpoġġi lil Malta fil-quċċata? Jiena ma narax l-istatistika biss jien nara n-nies li hemm warajha. Kellna għal 6 snin konna fuq qudiemnet f'dik il-kategorija fl-iskor, fil-quċċata. Dis-sena ġibna l-aqwa skor 94%. Tgħidli sodisfatt ngħidlek iva ma mhux biżżejjed. U l-ambizzjoni hemmhekk se tkun li nilħqu l-100% u se nilħquh. Għax nafu x'inhi l-viżjoni tagħna u la tkun taf fejn trid tmur tasal. Imma minn fejn tlaqna wkoll. Tlaqna fl-2013 taf kemm kien l-iskor tagħna 35%. 35%, illum qegħdin 94%. Konsistentement żidnieh dak l-iskor. U xi fisser imma nerġgħu ħanħarsu numri biss le. Hemmhekk erġajna madwar il-prinċipju tagħna. Il-prinċipju daqstant ieħor importanti jekk nemmnux jew le fl-ugwaljanza. Aħna nemmnu mod ċar li nemmnu fil-prinċipju tal-ugwaljanza u non-diskriminazzjoni. Imminti kif jista' jkun li tħalli lin-nies li konnet nindaħlu fid-dritt tagħhom jekk jistgħu jibnu familja ma' min jixtiequ huma u ngħidulhom le ma tistax. Le ma tistax inti tiżżewweġ il min tixtieq inti. Konnet nindaħlu fil-prinċipju tal-imħabba aħna. Tistax jew le tħobb lil dik il-persuna li tixtieq u tiżżewweġ lil dik il-persuna li tixtieq. L-Istat Malti bl-nazzjoni tiegħu kienet jgħidulhom le ma tistgħux. Għax il-konservazzjonizmu li kienet imexxil dal-pajjiż qabel l-2013 kienet iċaħħad lin-nies mid-dritt bażiku tagħhom. Id-dritt li tiżżewweġ il min tixtieq. Id-dritt li jkollok it-tfal li tista' tadotta tfal ma' min tixtieq. U kemm smajna stejjer ta' biżgħat tal-babaw. Rajna li ir-realtà bis-salvagwardji kollha li introduċejna għaqlin ma materializzax kemm biżżajna ma meta ġejna għal diversi liġijiet li għamilna mill-2013 il-qudiem, kemm kellna stejjer ta' biża' li ma materializzawx għax konna qlin fir-riformi li għamilna. Imma mbagħad dejjem titħalli l-prinċipju jnebħek. U ma tix tħalli illi twarrab id-drittijiet ta' persuni li jista' jkun fil-minoranza fis-soċjetà, imma għaliex huma f'minoranza fin-numru jfisser li huma inqas, u r-risposta tiegħi hija le. Din hija il-prinċipji li mexxewna anke f'bidliet oħrajn, ħansemmi bidliet oħrajn li għamilna riċentement. Kundizzjonijiet mediċi li vera jista' jkollok numru ċkejken ta' persuni fil-pajjiż li jbatu minnhom, imma allura tinjorhom, allura tibqa' insensittiv għad-dbatijiet tagħhom, allura tgħid għax daħ jiswewna tant miljuni fis-sena. U tant miljuni investiti f'numru ċkejken ta' persuni. Mela ma nagħmluhiex il-bidla, istajjeb. U nħalli l-persuni ibatu. Inħalli l-persuni jitilfu ħajjithom teta' żgħira. Meta nistgħu nipprovdu medication, kura li tista' tagħti soljef għad-dbatijiet li jkunu għaddejjin minnhom.
Dawk huma l-prinċipji, dawn huwa prinċipji fl-aħħar mill-asħar tixa li huma bażiċi li forsi għal tant snin kienu neqsin qabel 2013 imma dawn huma l-prinċipji li nkunu sensittivi lejn bżonnijiet tan-nies u nibqgħu mixjin b'dan il-mod flimkien bħala soċjetà waħda u għalhekk inħares mod pożittiv lejn il-futur ta' dan il-pajjiż. U biex inkompli ma dak li qed tgħid inti ħandur issa lejn Rachel, Gvern Riformista, x'inhija l-interpretazzjoni tiegħek tal-miżuri riformi li wettaq dan il-Gvern? L-ewwel nett l-għodwa tajba lil kulħadd u nirringrazzja wkoll il-Prim Ministru. Mela jiena nħobb niddeskrivi dawn il-leġiżlazzjonijiet bħala importanti u kruċjali għas-soċjetà Maltija, però għaliex huma progressivi b'wiċċ soċjalist. Xi jfisser meta ngħid ħaġa bħal din? Infisser li linji gwida, policies u miżuri li bħalissa qegħdin noħolqu huma bbażati fuq ir-realtajiet moderni tal-pajjiż, ġifieri minn dak li l-pajjiż bħalissa huwa għaddej li qed inħarsu lejn l-effetti tal-pandemija, l-effetti tal-ekonomija, l-effetti tal-politika, kif daw jimxu wkoll flimkien u qed inħoloq sistema li hija bbażata fuq id-dinjità u d-drittijiet tal-bniedem ma fl-istess ħin mhux tnaffar il-settur pereżempju privat jew is-settur li qegħdin jimxu id fit, ġifieri il-gvern qed jimxi id fit mas-settur privat kif għandu jkun anke mat-tielet settur. U hawnhekk fejn forsi nidħol, fejn issemmit pereżempju il-housing, fejn qed jinħolqu opportunitajiet li forsi qabel ma kinux qegħdin hemmhekk. U din hija importanti għaliex kif qal tajjeb ukoll il-Prim Ministru qed tinħoloq bilanċ li mhux faċli li inti tisma' ix-xewqat u l-bżonnijiet ta' kull settur u dawn jimxu l-koll flimkien biex toħroq dik is-serħan tal-moħħ u s-serenità, però dan naħseb qed isir għaliex il-Gvern qiegħed jisma'. Jiena bħala antropologa infatti xogħli huwa li ninżel fit-toroq, nisma', nitkellem man-nies, infatti d-disciplina tagħna hija magħrufa ħafna bħala l-filosofija bil-martell. Hekk ngħidula għaliex verament ninżlu u nitkellmu nifhmu dawn il-bżonnijiet. Jiena kont involuta infatti fil-riċerka li saret għal-white paper għal-housing fil-kirjiet privati. U hemmhekk kienet ħarġet ċara kemm kien hemm bżonn li issir regolazzjoni f'dan is-settur. Però din ir-regolazzjoni kif semmejt ftit ilu saret b'effett ta' li nsejħula parteċipazzjoni. Jiġifieri li jkollok governanza parteċipatorja fejn inti tinkludi lin-nies, lill-poplu, lis-sidin, l-inkwilini, smajna wkoll it-tielet settur fejn NGOs ukoll kienu qegħdin jiġu affettwati pereżempju mill-kirjiet li bdew jolew. Ara kif inti tista' toħloq dan il-bilanċ, toħloq billi tagħmel regola li verament tisma' lil kulħadd. Apparti minn hekk, dak iż-żmien kienet ħarġet, ġifier nitkellem 3 snin ilu issa jiena fit-2017-2018 fejn kienet ġa semma il-kirjiet l-antiki u hemmhekk aħna konna għamilna rakkomandazzjoni biex dan is-settur ukoll jiġi imħares u jitjiebu anke l-kirjiet. Infatti qegħdin nibdew naraw naħseb għall-ewwel darba f'Malta ħajkun s-settur b'din dan il-mekkaniżmu ġdid affordabbli. Ġifieri aħna ħanibdew naraw issa relazzjoni ġdida bejn il-housing soċjali, ġifieri l-kirjiet soċjali, l-kirjiet affordabbli u l-kirjiet privati u kif dawn ħajimxu flimkien. Ikolli ngħid li dan l-avvanz sar fi żmien qasir ħafna u jrid ikollok kuraġġ biex tagħmel xi ħaġa bħal din, speċjalment fi żmien ta' pandemija, però qed naraw li meta inti tisma' jirnexxielek toħloq dan il-bilanċ. Issa ma naħsibx li dan l-aspett riformist proattiv, realistiku ukoll tangibbli qiegħed isir biss l-ekonomija jew fil-housing. Kif semmejt tajjeb inti l-ewwel kif semma wkoll il-Prim Ministru, il-Ga Jurib ppubblikat ir-Rainbow Index fejn ġejna l-ewwel għal dawn l-aħħar 6 snin. Again, nerġa' ngħid li dan kien avvanz qasir ħafna fi żmien qasir ħafna fejn il-Gvern tkellem mal-moviment LGBTIQ. Jiġifieri dan il-policy ma qabditx saret minn xi ħadd li mhuwiex mill-komunità tagħna, iżda saret miktuba kif għandu jkun kif semmejt qabel governanza parteċipatorja miktuba mill-moviment LGBTIQ. Issa, apparti li dawn ovvjament huma avvanzi progressivi immens, infatti għandna anke
membri oħra tal-Ewropa li qegħdin iħarsu lejn il-leġiżlazzjonijiet tagħna u qegħdin jikkupjawhom għaliex huma magħrufa bħala best practices. Però ma nistgħux nifqu hawnhekk. Ix-xogħol irid ikompli jsir, speċjalment mal-komunità LGBTIQ. U qed ngħid dan għar-raġuni li ħafna drabi leġiżlazzjoni timxi l quddiem, però mbagħad irid ikollna narrattiva b'saħħitha bbażata fuq riċerka, ġifieri r-riċerka titkompli għaddejja għal bżonnijiet tan-nies li jidentifikaw b'orjentazzjoni sesswali u anke ġeneru alternattiv. Ħantik eżempju żgħir li pereżempju meta inti illum il-ġurnata kif nafu qegħdin f'soċjetà aktar liberali u inti kollok anzjan li ħajoħroġ li jidentifika bħala gay jew trans u imur ġo care home hemmhekk inti se jkollok realtà daqsxejn differenti. Ġifieri importanti li dan l-aspett ma jibqax fuq livell politiku u livell leġislattiv, imma nibdew noħolqu anke narrattiva u nagħlmu anke lil healthcare workers fejn li tobba lin-nurses x'inhuma l-bżonnijiet tan-nies li huma LGBTIQ biex aħna nittrattawhom u nittrattaw lilna nfusna b'dinjità tajjeb bil-livell ta' drittijiet li jistħoq ilna. Ġifieri iktar għarfien li jidħol mhux biss naf li tisir ħafna fl-iskejjel pereżempju fejn anke l-kurrikulum inbidel fejn qed nagħlmu wkoll fuq relazzjonijiet li huma alternattivi li qegħdin nibdew nagħlmu anke lill-familji li hemm mod differenti ta' kif wieħed jista' jgħix, ġifieri mhux bil-fors li inti tkun eterosessuali u tgħix ħajja konservattiva jew tradizzjonali li mhijiex ħażina. Imma rridu nifhmu u naħseb dik fejn hija importanti li jkollna din in-narrattiva progressiva u soċjalista li hemm modi differenti ta' kif bniedem jgħix il-ħajja tiegħu ta' kuljum. U naħseb hawnhekk fejn iridu nkomplu iktar nafsu ħalli dan l-aspett jidħol fis-subkonxju tagħna. Li meta kienet qed issemmi l-istatistika li hemm pajjiżi kbar li qegħdin iħarsu lejn best practices ta' Malta. Meta inti bħala Prim Ministru ta' pajjiż verament żgħir, meta tara pajjiżi kbar iħarsu lejn Malta, xi tħoss? Tħoss sens ta' sodisfazzjon għax-xogħol li tkun qiegħed tagħmel. U kif semmit Rachel, il-prinċipju jibqa' li tisma' minn in-nies għaliex fl-aħħar mill-aħħar dawn huma inizjattivi li ħafna minnhom tasal għalihom għaliex tisma' x'in il-problema minn in-nies. In-nies jiġu għandek u jgħidulek hemm di realtà, hemm di tbatija. Kien l-istess prinċipju li nebbaħna biex nagħmlu riforma dwar il-liġi li se tkun qed tirregola l-possess tal-cannabis. Kien hemm realtajiet illi ġenituri kienu qed jitkellmu magħna dwarhom, illi persuni oħrajn, studenti, anzjani, hija realtà across the board li kienu qed jgħidulna qed niġu aħna umiljati billi jew nittellaw quddiem it-tribunal fuq possess ta' joint, jew ikollna niżlu l-assa tal-pulizija jew il-kwartieri ġenerali tal-pulizija biex niġu interrogati daqs li kieku aħna kriminali kbar. Kienet ikollna sitwazzjoni fejn il-fedina penali qed tiġi rovinata u taf tkun għamilt kors ta' studju b'suċċess u dik it-teba tirrovinak. Sa stajna għadna siekta u ħallejna din realtà tibqa' għaddejja. Jew stajna kif għamilna smajna din ir-realtà u aġixxejna dwarha. U li kellna aħna 350 submission waqt il-konsultazzjoni pubblika dwar il-white paper li nidejna xi ħaġa li timlik b'kuraġġ għaliex tara il-perspettivi differenti, tara r-realtajiet ta' persuni li jew għaddew minn din ir-realtà. Tara wkoll ir-reazzjonijiet ta' anke kien hemm min illi huwa kontra il-bidliet li qegħdin nagħmlu, dak irridu nisimgħu wkoll. U meta niġu biex nagħmlu l-abbozz finali, dawk is-submissions irridu nqisuhom ukoll. Dak huwa l-mod kif taħdem mhux li tissupervja u tgħid jiena rid nagħmel hekk wisirek bil-fors li tisma' lil kulħadd. U mbagħad tara li jkollok xi ħadd m'għamilx submission, oppożizzjoni li fuq suġġett tant importanti m'għamlit submission tagħha. Li qaltilna li se tieħu pożizzjoni u se tikkonsulta u ma tikkonsultax, imma li at the end of the consultation process m'għamlitx submission. Meta aħna kellna diversi entitajiet fil-pajjiż u nies li 350 submission. U l-oppożizzjoni reġgħet kienet assenti dwar dan is-suġġett, imma dak imbagħad fl-aħħar mill-aħħar għalhekk in-nies jagħmlu l-għażliet tagħhom iqisu u mbagħad konvinti li se jagħmlu l-għażliet tagħhom dwar min għandhom il-fiduċja fih illi jkompli jmexxi dan il-pajjiż għasni li ġejjin.
Naħseb f'kull settur li tkellimna fuq sissa u rejna kemm huwa importanti li ħadd ma jitħalla waħdu f'kull settur u kemm dan il-gvern huwa impenjat illi jara li dan ma jsex li ħadd ma jitħalla waħdu. U din il-ġimgħa kien hemm konferenza tal-aħbarijiet fejn tnediet skema oħra, skema ta' madwar €1,000,000 illi għandha fil-qofol tagħha l-istudenti illi komplew jistudjaw immedjatament wara is-sekondarja. Dawn bażikament ħajnataw sena internet b'xejn, din kienet miżura ġdida li tnediet anke fil-budget illi għadda li sar anke f'kuntest ta' pandemija. Jiena nsertajt kont preżenti hemmhekk u tara żgħażagħ kien hemm diversi studenti li ħajgawdu minn din l-iskema u jgħidulek jiena forsi naffordja internet imma għandi ħbieb studenti żgħażagħ oħra illi ma jaffordjawx iħallsu. In-numri huma verament żgħar għax illum kważi kulħadd jaffordja jkollu l-internet imma hemm dawk il-ftit illi ma jaffordjawx u dawk il-ftit wara kull persuna wara kull numru hemm familja mħajja illi jista' jkun iżommhom lura milli ikomplu bl-istudji tagħhom. Rian inti bħala studenta li ħadd tagħmel A-levels dan ix-xahar. Kemm taħseb l-iskema bħal din ħatejn studenti oħra illi jixtiequ jkomplu jistudjaw ma forsi m'għandhomx, speċjalment fil-pandemija, li btu kollox online, ġifieri iktar evidenti minn qatt qabel kemm hija importanti l-konnettività diġitali. Eżatt, kif semmejt inti libna kollox online. Mela rridna nibdew sistema ġdida, min inqatalu d-dawl minn ħajtlef il-lesson. Kollox ġdid, rrid tadatta l-ħajja ġdida, aħna kemm it-teachers u kemm aħna ridna natadaw għal-sistema ġdida, homeworks online, kollox online, ġili nqatalek id-dawl mela tlef lesson. Qed titlef lesson u għalija li qiegħda second year ħanamel A-levels mhix xi ħaġa sabiħa li titlef lesson għax kull lesson hija kruċjali. Apparti minn hekk kif semmejt inti dawk forsi familji li ġejjin minn background ta' finanzjarjament mihomx daqshekk b'saħħithom ħatejnhom ħafna biex ikollhom l-internet b'xejn ukoll waqt l-iskola tagħhom. Apparti nħarsu lejn il-pandemija forsi tinqala xi ħaġa oħra bħala l-aħħar isqat. Naraw ukoll jiena nattendi il-higher secondary. Ġieli ma kienx ikun hemm internet biżżejjed tant kemm hemm studenti. Allura ikolli xi free lesson ma stajtx nagħmel homework, internet la nagħmel riċerki, kont ispiċċa taħlil free lesson hekk mingħajr ma jkolli internet. Li jkollok l-internet b'xejn hija tajba ħafna biex inti tkompli l-istudji tiegħek anke fl-iskola. Apparti minn hekk naraw l-inizjattiva wkoll tal-A-levels u l-O-levels b'xejn. Għax inti għadgawdi minn dik l-iskema wkoll. Jien kont propju l-ewwel sena li għamilt l-O-levels b'xejn, ħossni fortunatament għax kont nisma' ħafna studenti li kienu ikbar minni kemm kienu jgħidu rrid inħallas 200, il-mammi ħadd tispiċċa tbagħat imħabba fija u hekk. Bekk qed inħeġġu aktar studenti biex ikomplu l-edukazzjoni tagħhom. Jien ngħid għalija ser nagħmel A-levels dik hija serħan tal-moħħ li jiena m'għandix għalfejn inħallas l-A-levels kemm għalija u kemm għall-ġenituri tiegħi ġifieri barra l-istress li qed ikollhom bil-pandemija bl-A-levels u b'kollox li m'għandix għalfejn inħallas għall-A-levels hija ħaġa kbira. Apparti minn hekk hemm il-trasport b'xejn. Jien ġejja minn lokalità mis-Sawt, ġejja minn Ħażabbarru nitlanna x-xahar. Allura biex nitlanna x-xahar kien ikolli naqbad żewġ tal-linji. Kieku ma kellix trasport b'xejn, kelli nħallas €2 biex immur u biex niġi, €4 kuljum. Immaġina €4 kuljum għal 5 ijiem fil-ġimgħa inħallashom. Kieku naħseb ma kontx naffordja biex nitla l-iskola li xtaqt fl-aħħar mill-aħħar. Ġifieri hawnhekk qed naraw anke ripple effect, ġifieri ħajja waħda, studenta waħda ma' miżuri f'setturi differenti li jagħmlu effett. Rian, ħadd tagħmel A-levels 16 laqthom ġifieri, applikajt għall-vaċċin. Ħareġ il-vaċċin applikajt fit-8 ta' filgħodu eżatt u fit-8 ta' filgħaxija rċevejt SMS li l-għada kien ħajkoll il-vaċċin. Ħadd l-ewwel doża proprja. Hija sistema effiċjenti immens mill-ewwel fil-fatt batuli. Inħeġġet ħafna aktar żgħażagħ biex japplikaw. Fil-verità, il-żożija hija l-isbaħ żmien naħseb għalina, tlifna ħafna minnha sfortunatament. So jekk iż-żgħażagħ irridu li jkomplu żożija tagħhom mela morru ħudu l-vaċċin u biex niġu. Sħabek, is-sentiment fost sħabek li huma ta' daqshekk. Kollha applikaw kważi sħabi. Kienu naqra indeċiżi peress li ġej l-A-levels bejn ngħidu ħabat ma l-A-levels u hekk imma minħabba tilhom ma l-A-levels ħajranġawna xorta, ġifieri hija sistema tajba. Jien ħeġġet iktar żgħażagħ biex niġu għall-normalità u nkunu nistgħu nkawduż-żożija tagħna fl-aħħar mill-aħħar. Prim Ministru, naf kemm tħobb iż-żgħażagħ u kemm tħobb tkun imdawwar bihom. X'inhu anke l-appell tiegħek issa qed naraw numru rekord kuljum jitlaqmu aktar persuni risqin lejn in-normalità b'xi mod. Qed naraw naħseb waħda mill-isbaħ aħbarijiet il-bieraħ għalaqna ġimgħatej mingħajr ma reġistrajna l-ebda mwiet. L-appell tiegħek biex aktar nies ikomplu jitlaqmu.
Iva, l-għonet nawguralek riħena l-eżamijiet li l-ek u l-sħabek kolla. Semmit punt importanti li xtaqt namel kumment żgħar dwaru l-aċċess għat-teknoloġija. Għadna kif approvajna dil-ġimgħa li għadha kif għalqet skema oħra bħala fuq livell ta' kabinet fejn ħanniedu proġett pilota bżieda ma' dak li semmi Trien fejn qed naraw li dak il-persuni li għandhom il-karta roża nagħtuhom sentejn ta' aċċess b'xejn għall-internet, mhux biss l-aċċess b'xejn, imma wkoll il-hardware, jiġifieri qed nagħtuhom jew PC jew laptop. Dan nemmen li hija miżura li se tkun importanti ferm għaliex l-aċċess għat-teknoloġija nemmen li huwa kruċjali fid-dinja tal-lum, imma there again għax smajna. Kienet miżura mnebħa min-nies. Smajna u nemmnu that is the correct way forward. U biex niġi għal-vaċċin issa għaliex fl-aħħar mill-aħħar għadna fil-pandemija u nibqgħu nemmnu bħala gvern illi s-soluzzjoni jew waħda mid-diversi soluzzjonijiet tal-pandemija hija il-vaċċin. Kellna uptake tajjeb f'dan il-pajjiż il-bieraħ ħadd pjaċir nisma' d-Deputat Prim Ministru li ħabbar li għandna 300,000 persuna f'pajjiżna li ħadu mqardoża tal-vaċċin, aħbar sabiħa immens u tfisser milestone importanti li dat se nkunu qegħdin nilħquh. Fil-jiem li ġejjin ukoll se nkunu tajna man 500,000 doża 500,000 doses tal-vaċċin li huwa verament milestone ieħor importanti u għalhekk nibqa' b'dan l-appell mhux biss liż-żgħażagħ anke lil dawk il-persuni ta' kwalunkwe età illi għal raġuni jew oħra ma rreġistrawx biex jieħdu l-vaċċin, kruċjali li kulħadd jieħu l-vaċċin, kruċjali daqstant ieħor li kulħadd jieħu t-tieni doża ta' vaċċin għal każ ta' dawk id-ditti ta' vaċċin illi jeħtieġu it-tieni doża. U importanti kemm għal min qed jieħu l-vaċċin biex jipproteġi lilu nnifsu jipproteġi lil ħadd ieħor ukoll. Imma sodisfatt li għandna l-aqwa pjan ta' tilqim tara pajjiżi oħrajn li qed iħarsu lejn il-mod aħna kif qed jirnexxielna nlaqmu lin-nies lejn il-mod kif xtrajna l-vaċċin u nemmen illi il-ġimgħat u x-xhur li ġejjin se jkunu sbieħ għal pajjiżna, imma importanti li fl-istess waqt nibqgħu nosservaw il-direttivi kollha li qed jagħtu l-awtoritajiet tas-saħħa, nifhem illi hemm hija realtà li hemm setturi illi kellhom jagħmlu ħafna sagrifiċċju u li għadna qed nitolbu sagrifiċċju minn għandhom, dik hija realtà u maħnis se nkunu sensittivi, maħnis se nkunu gvern li jsabbat siequ. Dik ikun żball kbir li definittivament mhux se jsir. Però ejja daqstant ieħor nifhmu illi l-ar ħaġa li tista' tiġri hi li qed niftħu l-attività ekonomika b'mod gradwali u li jkollna nagħmlu pass lura. Dik hija l-ar ħaġa li tista' tiġri. Ħarġet mis-survey, segwejt is-survey li għamlu Matthew u Lejs li qed jgħidu b'mod ċar illi jekk ikollna nagħmlu pass lura u jkollna nagħlqu mill-ġdid, dik tkun xi ħaġa li tkun negattiva. U għalhekk l-istrateġija gradwali li qegħdin nimxu biha li niftħu diversi niċeċ tal-attività ekonomika ta' pajjiżna għada se tkun ġurnata importanti ħafna tjerġa' restaurants u attivitajiet oħra, restaurants se jkunu qed jiftħu sa nofs il-lejl, se jerġgħu jiftħu l-gyms. Il-contact sports, hemm niċeċ illi għada se jkunu qegħdin nerġgħu joħduna passi ieħor lejn in-normalità. 7 ta' Ġunju tkun data oħra importanti, l-ewwel ta' Ġunju data importanti għax se nkunu qegħdin niftħu għat-turiżmu b'mod proattiv. Jiġifieri dan l-approach gradwali steger ta' kif nirrilaxxjaw il-miżuri restrittivi, nifhem li se jkun hemm min ikollu element ta' skuntentizza, nifhem kompletament. Però ejja naraw is-sitwazzjoni b'mod holistiku, l-istampa fl-intier tagħha u nifhmu li ma nistgħux nissugraw li dak kollu li rbaħna b'tant sagrifiċċju li sar minn kulħadd. Nissugrawh. U dak huwa l-prinċipju li qed iżommna flimkien naħdmu mal-awtoritajiet tas-saħħa li nemmen huwa wieħed kawt u li huwa meħtieġ fiċ-ċirkostanzi għaliex ma kinux xhur faċli dak li għaddejna minnhom u nifhmu kemm kien hemm nies li għaddew minn sagrifiċċju kellhom jagħmlu sagrifiċċju għalhekk nħarsu l-qudiem illi naraw ukoll li iva dan il-ritorn normali lejn normalità jsir b'mod organizzat bi pjan u bi strateġija. Biex nallaċċa ftit ma' dan u forsi anke nagħlqu fuq din is-sentiment,
Laqal tal-gvern, ġviri inti semmejt il-ftuħ gradwali li qed isir, laqal anke fejn jitlu dożi tal-vaċċini, ġviri llum anke tidħol BBC għatem pajjiżi illi m'għandhomx aċċess għal ċertu ammont ta' dożi. Din il-ġimgħa fil-Parlament nagħtu ukoll illi jekk jiġi bżonn it-tielet doża tal-vaċċin ħajkollna, ġifieri dan l-ippjanar tal-gvern illi jaħseb mhux biss għallum imma anke l-għada u l-kumplament. Ekku, ġviri qed inħarsu lejn pajjiżi oħrajn. L-istatistika titkellem waħedax fl-aħħar mill-aħħar hija statistika li jirrapportaw il-pajjiżi infushom jekk qed nitkellmu at EU level. Il-pajjiżi nifisom qed jirrapportaw ġviri l-istatistika dik li huma jista' imerja ħadd u għalhekk semmejt li aħna f'pajjiżna għandna l-aqwa pjanta tilqim f'dik li hija effiċjenza semmita Rien, nista' nikkonferma jiena mort ħadd il-vaċċin u l-mod effiċjenti kif taħdem is-sistema. Tpoġġi bil-qiegħda, tirreġistra, tpoġġi bil-qiegħda. Dan huwa mod li verament jagħmlek gburi. Tistenna biss ftit minuti, għandek programm metodiku ta' kif taħdem is-sistema. Imma għax ippjanajna. Dimma xejn ma jiġri b'kombinazzjoni u kollu frott tal-istrateġija li taħdem biha. Kemm xhur ilu meta kellna deċiżjonijiet u x'se nixtru imqar kemm ngħaddu bihom dożi minn għand ditta waħda. Jew x'se nixtru iżjed milli għandna bżonn biex niżguraw li fl-ewwel xhur, ġifieri mill-aħħar ta' Diċembru il-qudiem Jannar il-qudiem ikollna iżjed dożi per capita. Ħadd ieħor qalilna li f'April kien se jkollna l-vaċċin ta' biex tajjeb infakru għadin, kieku għal ħadd ieħor, kieku għall istrateġiji ta' ħadd ieħor, f'April kieku issa għadna bil-kemm għadna bnejna nlaqmu. Kellna targets li kienu ċari, kellna id-drive meħtieġa biex naslu għal dak li konna din nemnu fih, u llum ir-riżultati qegħdin jitkellmu waħedhom. Madankollu rridu nibqgħu kawti, fis-sens ta' ottimizmu u ta' fiduċja jrid jiġi bilanċjat b'sens ta' kawtela, u nemmel li dak huwa l-mod prudenti u għaqli li bih irridu nħarsu l-qudiem. Prim Ministru, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek, grazzi wkoll il-mistiedna li kienu magħna llum, grazzi lilkom li segwejtuna, nawguralkom il-komplament tal-ħadd tajjeb.